Il-Pride Week f'pajjiżna qed wassal diversi avvenimenti fosthom l-ewwel Pride March li saret f'Għawdex u li kien mument importanti kif ukoll storiku għal din il-gżira. Net News tkellem mal-President tal-Forum Opportunitajiet Indaqs tal-Partit Nazzjonalista Jamie Vella il qal xi jfissru għal pajjiżna dawn il-passi li qed jittieħdu għall komunità LGBT. Il-Pride Week hija avveniment importanti ħafna, mhux biss biex niċċelebraw il-kisbiet li saru tul dawn l-aħħar snin, kisbiet leġislattivi u kisbiet soċjali, iżda biex fuq kollox nitfgħu dawl fuq l-areas fejn qatt hemm bżonn navvanzaw iktar bħala soċjetà. Vella spjega kif l-FOIPN iżommu ruħhom aġġornati mal-komunità LGBT billi jorganizzaw laqgħat u jieħdu azzjoni fuq l-ilmenti tagħhom sabiex finalment dawn in-nies iħossuhom siguri fis-soċjetà tagħna. Bħalissa l-FOIPN qed jindirizza anke lill-anzjani li jagħmlu parti minn din il-komunità sabiex iħossuhom aktar aċċettati. Tul dawn l-aħħar xhur l-FOIPN ħarġet numru ta' proposti u policies li jikkonċernaw il-komunità LGBTIQ+, partikolarment l-anzjanità fost persuni LGBTIQ, jiġifieri illi persuni LGBTI għandhom sfidi partikolari illi persuni li mhumiex LGBTIQ+ forsi ma jistgħux jidentifikaw magħhom jew jesperjenzaw. Jamie Vella kellimna wkoll dwar dak li seħħ f'Għawdex nhar is-Sibt li għadda. Is-Sibt li għadda kien mhux biss mument storiku iżda mument importanti ħafna għall-komunità Awċija. Laqatni l-fatt illi l-ewwel Pride March li seħħet propju f'Għawdex kellha ħafna iktar nies milli kellha l-ewwel Pride March li seħħet ġewwa Malta fl-2004. Dan huwa sinjal pożittiv fl-opinjoni tiegħi. Iżda ma rridux nifqu hemm. Jamie Vella qal li dawn l-azzjonijiet m'għandhomx jifqu hawn għaliex il-Partit Nazzjonalista se jkompli jagħti vuċi lil din il-komunità.